Il-ġimgħa fil-Belt Valletta ser tiġi organizzata dimostrazzjoni b'turija ta' solidarjetà mal-ħaddiema tal-Ermolta. Id-dimostrazzjoni qed tiġi organizzata mill-General Workers Union u l-Forum li fiha hemm il-unions tal-bdoti, il-cabin crew u l-inġiniera tal-Ermolta. Ġurnata qabel protesta One News tkellem mal-mexxejja tal-General Workers Union u l-Forum. L-għana u l-linja tad-dimostrazzjoni huwa favur l-Ermalta u favur il-ħaddiema tal-Ermalta. Favur l-Ermaltara, favur l-Ermalta l-fatt li aħna rridu li l-Ermalta tibqa teżisti, tibqa teżisti u tibqa tkun tal-poplu Malti. Aħna rridu li l-ħaddiema ma jispiċċawx il-ħaluf ta' sakrifiċċju f'din il-kwestjoni. John Bencini f'isem il-forum fakkar fl-ittra ta' assigurazzjoni li l-Prim Ministru kien bagħat lill-ħaddiema tal-Ermolta fis-sena tal-elezzjoni. Qal li dal-waqt ser jirċievu ittra oħra mhux ta' assigurazzjoni iżda li tgħidilhom li tkeċċew mix-xogħol. Għalhekk il-bżonn ta' azzjoni u mhux apatija. Aħna nkunu fuq quddiem ejja warajna l-ewwel biex ta' tisapport lil daw il-mijiet ta' familji, illa x'isma' sejħ bi ħaddiem illum ġrat lill-Ermalta. Ftit ilu ġrat lill-ħaddiema tas-Selmun Hotel. Xuri ilu ġrat il-ħadd ieħor u hekk se tibqa' passiv sieħeb tista' tiġi lilek. Intant il-Union tal-Bdoti l-Alpa qalet l-irtirat l-strajk għaliex il-Gvern laqa l-proposti tagħha u wieħed li ser jirrevedi ħlas li l-MIA titlob lill-Ermolta u s-sistema tal-kargo. L-Alpa issa stiednet lil dawk kollha li kienu jaqblu magħhom dwar dan it-tibdil imma mhux dwar l-strajk biex il-ġimgħa jingħaqdu fid-dimostrazzjoni. Il-protesta tibda minn quddiem il-palazz fis-sitta ta' filgħaxija.